فينا مولاي يشرفنا دولتي هكمل فرج القلوب هنا لينا وفيس مكهسنا ميل سارات لجربنا في دنوب خلصني شمولي فوقلي موتي إن صالحتيها توليدك ضيفي هنا طفنا مدبايا تارونا سابيش نيشو على ديم صافي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familja Rapa u Dorin Borċ. Ija uħuti, nitfaw ħarsitna fuq l-imsallab. Għaliex dak li jem fuq is-salib jetem biex jieħu l-post tiegħi u tiegħek. Jetem jerfa' id-dnub tagħna biex minn dak is-salib is-siġra tal-ħajja il-koll kemm aħna, kull wieħed u waħda minna jirċievi il-maħfra ta' Alla u l-ħajja fi Kristu. Fiduċjusi għalhekk b'din l-imħabba infinita tal-Missier lejna li joffrilna lill-Ibnu biex ikun tassew is-Salvatur tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej li naqdu bla qiegħda r-rieda tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tieba u fil-għadd bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu minn ħdejn il-Muntanja Ħor mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu ddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Musè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma. Aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bagħat srieb velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu mar għand Musè u qalulu: Dnibna, għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek, itlob lill-mulej ħajwarrab is-srieb minn fostna. U Musè mar jitlob għall-poplu. U l-mulej kellem lil Musè u qallu: Għamel serb tal-bronż u warbulaħ bħal standard u kull min jingidem u jħares leħ ifiq u jgħix. U Musè għamel serb tal-bronż u warbulaħ bħal standard u ġara li kull min kien jikdmu s-serb kien iħares lejn is-serb tal-bronż u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Mulej isma' it-talba tiegħi. Mulej isma' it-talba tiegħi. Mulej isma' it-talba tiegħi. Ħatasal għandek l-għajta tiegħi. Taħbix wiċċek minni f'jum id-dwejjaq tiegħi, ressaq widintek lejja meta nsejjaħlek fittex weġibni. Mulej isma' it-talba tiegħi.
ħajkollhom il-ġnus il-biża ta' ismek mulej u slaten kollha tal-art il-biża tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin ma jistmelx it-talb tagħhom. Mulej isma' it-talba tiegħi. Jinkiteb dan għan nisel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej jaħares l-isfel mill-loli ta' smewit tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' il-krib tal-ilsira biex jeħles il-dawk li huma għal-mewt. Mulej isma' it-talba tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Iż-żerrija hi il-kelma ta' Alla, il-bidwi hu Kristu, min isiplilu ikollu il-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jiena immur u intom għad tfittxuni, imma għad tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalulu l-Lut: Jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan, għax qal fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: Intom hawn isfel u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien minniex ta' din id-dinja. Kif għedtilkom jien, intom tmutu fid-dnubietkom, għax jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int staqsewh? Weġġibhom Ġesu: Dak li jilli ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom. Iżda dak li batni jgħid il-verità u jiena ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn imma nitkellem skont ma allimni missieri. U min jibatni u min batni huwa miegħi. Ma telaqnix waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li joġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Deħlin eżjes bil-mod il-mod lejn il-ġimgħa imqazza, il-ġimgħa l-kbira. Il-ġimgħa l-kbira mhijiex il-ġurnata tal-ġimgħa, imma hija l-ġimgħa sħiħa li tibda minn ħadd il-palm u tagħlaq f'ħatt il-għid bl-irxox ta' Kristu. Hija ġimgħa imqazza għaliex kull ġest li jagħmel Ġesu jagħmlu biex lili u lilek iqaddisna, biex inaddafna. U f'San Ġwan, fil-Vanġilu ta' San Ġwan, kif rajna anke f'din is-silta li għadna kemm rajna, San Ġwan dejjem jagħmel din id-distinzjoni bejn id-dinja u dak li jemnu fi Kristu. Id-dinja mhuwiex id-dinja hija ħażina, imma id-dinja jfisser għal San Ġwan dawk li warbu ma jemnux fil-kelma ta' Ġesu. Mhux ta' bxejn, il-Vanġilu tal-lum jispiċċa meta tkellem hekk kienu ħafna dawk li jemnu fih. Għaliex? Għaliex il-mulej jitla fuq is-salib u għal San Ġwan is-salib mhuwiex il-post tal-misħutin kif kienu jżommu il-lut,
Bniedem imsallab kien ifisser misħut saħansitra minn Alla. Għal San Ġwan Kristu imsallab ifisser il-barka ta' Alla għal bnedmin. U dak hu li aħna sejrin bil-mod il-mod niċċelebraw fil-jiem li ġejjin. Sejrin nitalmu nitfgħu ħarsitna fuq Kristu imsallab u nemnu għax li tħares lejn Kristu msallab ifisser propju dan. Nemnu li ju qiegħed hemm biex lili ma jħallinix immut fid-dnub tiegħi, imma biex lili isalvani u inkun nista' ningħaqad miegħu. Ejjew hekk ngħaddu dan il-jum, din il-ġurnata tal-lum. U nirripetu spiss dak li edna irripetejna bħala risposta tagħna għal qari il-kelmiet tas-salm. Ejjew aħna waqt li nitfgħu ħarsitna fuq ġbija ta' Ġesu, imma mill-fond ta' qalbna fejn hemmhekk hemm it-tempju ħaj ta' Alla. Min ġol fond ta' qalbna, min qiegħ qalbna kif jgħid il-Malti. Ejjew nitolbu l-mulej u ngħidulu, mulej isma' it-talba tiegħi. U talba ma jfissirx biss kliem, imma talba jfisser mulej il-qani kif jien għandek. Il-qalil innifsi, daħħalni fil-qalb miftuħa għalija. Għalhekk fuq is-salib hemm miftuħ imċarrat il-kustat tiegħu. Ejjew nitolbuh għalhekk biex il-mulej jkompli jaħsilna bl-imħabba tiegħu. Fid-demm tiegħu aħna sibna il-ħelsien tad-dnub tagħna. Ħuti Eżjes, Alla tant ħabb lid-dinja li bagħat lill-ibnu l-waħdieni biex bih id-dinja issalva. Nitolbuh biex jiġbidna lejn Kristu ibnu mislut u aħna wkoll fil-waqt li jirnesqulu it-talbiet tagħna nitolbu u ngħidulu isma' mulej it-talba tagħna. Isma' mulej it-talba tagħna. Nitolbuk biex l-insara ma jibżgħux ikunu xhieda ta' Kristu msallab li d-dinja ħafna drabi taħrab mir-realtà tas-salib. Nitolbu mulej it-talba tagħna. Nitolbu biex il-bniedem tal-lum ma jaqax fit-tentazzjoni li jwarrab lilek mulej minn ħajtu. Imma anke fid-djufija tiegħu jaraf jitfa' ħarstek lejk u jersaq lejk bimdiema u bimħabba. Nitolbu. Nitolbuk biex tehenna mulej ħalli aħna wkoll ma nibżgħux nerfgħu is-salib tagħna bil-kuraġġ, imma b'fida qawwija li s-salib għalina jfisser is-salvazzjoni ta' dnubietna u turija ta' imħabba. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija inti tkompli tbierek lill-familji tagħna. Partikolarment ħallina nresqulek illum il-morda tagħna, it-tobba, il-frontliners kollha li qegħdin jaħdmu b'tant impenn, bimħabba u fid-batija kull sagrifiċċju biex jgħinu lil ħuthom. Berikom mulej lilem u lill-familji kollha tagħhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, iġbidna lejn Kristu ibnek imsallab biex jagħtina il-fejqan u l-maħfra li tant għandna bżonn u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Hennalina mulhei, hennalina, hennalina mulhei, hennalina. Nek mulhei non lulub na ismana, alish fiki tamayna finike. Hennalina mulei, hennalina. So benin midnubita limoti, midolbuk trott il-mafra tal-sara. Hennalina mulei, hennalina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju tasliem biex fil-ħnina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlub tagħna li m'għandhomx mistrieħ bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek, meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sarħa mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni jimqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jent trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
shahidu fuq ħaddej kienu l-ħafna nubi fihej Ġesu tajjeb ħaferu jew namlu issa it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena dejjem nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox li naħsbu bla qiegħda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem jistħoqilna nirċievu id-doni qaddisa tiegħek. Bi Kristus jedna. Nixtieq nagħmlilkom avviż importanti kif qegħdin taraw hawnhekk qudiemna għandna ġbija ta' Marija Addolorata, Marija li taħt is-salib tibqa' hemm ta' sosten qalbina li qiegħed jagħti ħajtu għalina. U għalhekk nhar id-duluri minn dan is-santwarju fis-7:30 ta' filgħaxija l-Isqof Anton Tewma sejjer imexxi il-meditazzjoni tal-Via Matris. Dejjem din tkun fil-magħluq biex inkomplu nobdu ir-regolamenti tal-awtoritajiet tas-saħħa, imma tistgħu tingħaqdu magħna billi jissegwuna jew fuq Radju Marija, jew fuq il-mezzi soċjali tas-Santwarju tad-Djoċesi ta' Għawdex, kif ukoll anke fuq Xejk TV. U għalhekk inħeġġiġkom biex ninaqdu flimkien u nixtieqek li nofru dan it-talb tagħna għal frontliners. Dawn ukoll b'tant dbatija, b'qalb muġuwa, b'ħafna ejja qegħdin ħdejn is-sodda ta' min qiegħed batut b'din il-pandemija. Però it-talb ukoll li sisħuti irid jiġi poġġut fil-prattika għax it-talb mhuwiex paroli biss, mhuwiex kliem lil Alla biss, imma anke bl-impenn tagħna personali. Ejjew nħeġġiġkom biex inkomplu nobdu ir-regolamenti tal-awtoritajiet tas-saħħa, nibqgħu nżommu d-distanzi, naħslu idejna, nibqgħu nieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa għax b'hekk biss aħna nistgħu bil-mod il-mod imbattlu l-isptarijiet tagħna. Ejjew aħna wkoll ngħinu lil dawn il-frontliners bl-impenn tagħna. B'impenn ċivili, impenn ta' rispett, impenn anke wkoll ta' imħabba lejn dawn il-persuni. U għalhekk ejjew ngħidu flimkien 3 avamarijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nibdin bin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen.
Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Komplu għejxu f'djarkom fil-paċi tal-mulej u fl-imħabba ta' bejnietkom. Kienet imbikkiħa l-om dejn bila fid-batiħa fuq salibi midren ta' din l-om il-qalb maqsuma dak li mrar blunġieħ mitmuħa nifet sejfin kem dbatiħa f'qalb uġuħa li madweja li nifniħa ħasset l-om imbirka meta jmut il-ġisem tana ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġen